Tlet gruppi separati ta' immigranti regolari jinsabu maqbuda bejn sema u ilma bejn il-Libja u l-Ewropa wara li saburuhom f'diffikultà waqt li kienu fuq id-dajjes li bihom kienu qed jaqsmu l-Mediterran. Abbord il-bastiment Alan Kurdi, l-Organizzazzjoni Umanitarja Internazzjonali Alarm Phone tellat 150 immigrant li kienu abbord tnejn mid-dajjes. Wara li kienu salvati, il-bastiment qabad triqtu lejn Malta iżda l-awtoritajiet Maltin ma aċċettawx li dan jiddaħħal f'pajjiżna. Tal-istess opinjoni l-Gvern Taljan li wkoll ma ċettax li jdaħħal lill-immigranti fil-pajjiż. Il-pożizzjoni taż-żewġ gvernijiet ġibdet il-kritika tal-Alan Kurdi bl-ekwipaġġ jispjega fuq Twitter li l-immigranti għaddew il-lejla bord iżda huma għajjenin u eżawriti. L-ekwipaġġ appella lill awtoritajiet Ewropej biex ma jibqgħux itawlu biex isir is-salvataġġ ta' dawn l-immigranti iżda jażlu li jaġixxu skont il-liġijiet internazzjonali. Fl-ewwel xarejn tas-sena qabel faqqat il-kriżi tal-COVID-19 kienu diġà ddaħlu Malta aktar minn 1000 immigrant.